Wasanna fit-tmiem ta' sena oħra u triq ix-xata ta' Xbiex għadha fi stat diżastruż għall-aħħar bit-traffiku jinġema' f'kull ħin tal-ġurnata. Dan il-proġett fi triq ta' madwar 400 metru issa ilu għaddej għal aktar minn sena u nofs bir-residenti fiż-żona kif ukoll in-negozji ma jafux meta l-affarijiet sirġu jmorru lura għan-normal. Filmati miġbuda matul il-jum tal-ħamis juru it-triq kollha ħofor apart li għadha b'karreġġjata waħda dieqa immens tant li f'kull ħin tal-ġurnata issib konġestjoni ta' traffiku. Numru ta' negozji l-mentaw ma' Net News li jidħul tagħhom naqassew fl-aħħar xhur hekk kif in-nies m'għadhomx jersqu lejn din iż-żona kaġun ta' trab u l-ħmieġ li hemm dan apparti il-barriers u l-inġenji li jkunu qed jiċċaqalqu minn fuq għal isfel ta' triq. Numru ta' persuni esprimew ukoll il-fatt li kellhom joħorġu aktar flusa biex inatfu l-ħwienet tagħhom ta' kuljum. Dan apparti li sfortunatament kellhom inaqsu n-numru ta' ħaddiema minħabba n-nuqqas kbir ta' xogħol li għandhom, speċjalment meta suppost ninsabu f'perjodu impenjattiv għal diversi negozji. Din mhux l-ewwel darba li din it-triq spiċċat fl-aħbarijiet hekk kif Jannar li għadda war li parti minn dan il-proġett ġie inawgurat, din it-triq spiċċat erqet mal-ewwel ftit xita li kienet għamlet. Imbagħad f'Settembru li għadda din l-istess triq spiċċat sfrondat minn 3 postijiet differenti wara ngħatat l-ewwel saf ta' tarmak. Min-naħa l-oħra diversi persuni spjegawna li għalkemm il-promenade kien bżonn już issa jinsabu mxebbajn bil-fatt li x-xogħlijiet għadhom ikaxkru sissa fuq triq ta' ftit metri, dan apparti li ma jistgħux jifhmu għalfejn proġetti ta' toroq qed jimxu pass ta' nemlu.